Il-Partit Nazzjonalista ma jridx li Nisa Infertili u Koppji Lisbjani jingħataw id-dritt tal-leave jekk jieħdu trattament tal-IVF barra l-pajjiż permezz ta' gamete donation. Biex iċċaħħadhom minn dan id-dritt, il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni propju mal-mument illi Adrian Delia daħal fil-parlament. Iffirmata minn deputati Stephen Spiteri u David Aġus, il-mozzjoni tikkontesta l-avviż legali tal-Gvern illi daħal f'Mejju li għadda. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal din il-mozzjoni, il-Prim Ministru fuq Twitter qal mela issa l-Oppożizzjoni qed tikkontesta liġi illi tagħti aktar drittijiet lil koppji Lisbjani u Nisa Infertili. Il-mod ġdid jidher għar mill-antik żied jgħid Joseph Muscat. Il-liġi tal-protezzjoni tal-embrijuni f'pajjiżna ma tipprovdix il-faċilità illi jsiru ġenituri Lisbjani u Nisa Infertili. Huwa dan li wassal biex ikollhom isjifru jekk iridu jsiru ġenituri permezz ta' donazzjoni ta' bajt jew sperma, dan għax f'pajjiżi oħra huwa permess. Differenti mill-liġi Maltija li tgħid li huma żewġ persuni tas-sess oppost miż-żewġin illi jistgħu jsiru ġenituri. Quddiem din ir-realtà, diversi nisa Maltin sabu soluzzjoni barra minn xtutna u l-Gvern irrikonoxxa li ġenituri li marru barra minn pajjiżna biex setgħu jibnu familja u għalhekk tom ukoll dritt għal-leave. Permezz ta' liġi ġdida l-ġenituri li jieħdu trattament tal-IVF dawn issa għandhom mizzi għal-leave. Iżda Adrian Delia qed jopponi dan id-dritt u ressaq din il-mozzjoni permezz tad-deputati tiegħu.